Il-pulizija qed iżżomm raġel barrani ta' 33 sena minn taslima sabiex jgħinha fl-investigazzjonijiet tagħha b'rabta mad-delitt li seħħ il-bieraħ fi triq George P. Badger f'San Ġiljan. L-għada filgħodu tad-delitt fi triq fejn seħħ l-istess delitt, ir-renja skietu nuqqas ta' preżenza ta' nies fil-madwar bħal donnu kulħadd kien għadu xi ftit jew wisq maħsud b'dak li ġara ftit pass il-bogħod minnhom. Caroline Magri ta' 41 sena instabet mejta fl-appartament tagħha il-ġimgħa għal ħabta tal-5 ta' nofsinhar. Il-vittma jidher li kienet magħrufa mal-pulizija e kif fil-passat kellha akkużi kriminali u fawwissu kienet involuta fi ġlieda li fiha kienu involuti 3 irġiel ta' nazzjonalità Afrikana. Persuni qrib l-investigazzjoni sostnew li l-qtil kien wieħed makabru e kif il-vittma kellha feriti fonqa li diskrivew bħala tħanxir fil-waqt li kellha wkoll feriti f'żaqqa. Intant matul il-jum tas-sibt saret l-awtopsja li mistennija tkompli titfa' aktar dawl fuq l-istħarriġ li qed isir, stħarriġ li inkludi wkoll l-inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera.